Frott konsultazzjoni wiesa, il-Gvern baqa' jtejjeb dak propost oriġinarjament mal-Grupp Corinthia. Il-Partit Laburista nnota fi stqarrija li l-Gvern reġa' wettaq dak li wiegħed bil-Ikkonsulta u sema. Kien aktar kmieni din il-ġimgħa li l-Ministru Konrad Mizzi spjega l-bidliet ewlenin li kiseb il-Gvern f'laqgħa tal-Kumitat tal-Ambjent tal-Parlament. U tul il-jum tal-ġimgħa l-Ministru Mizzi konferma li l-Gvern se jippreżenta ftehim aġġornat. B'reazzjoni l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia reġa' ħareġ kontra dak li għamel il-Gvern. Bil-Partit Laburista iwieġbu u jgħid li Adrian Delia għamel kif dejjem għamel. Ħareġ jattakka investiment li kien hemm diskussjonijiet u negozjati dwaru. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jopponi dan id-dil il-ġlieda ma taqafx hawn. Il-Partit Laburista saħaq li Adrian Delia mhux kredibbli għaliex jikkritika l-Gvern li kieku jibqa' dej imma jikkritikahu wkoll għax jikkonsulta. Sansitra minkejja li tejjeb il-ftehim, Delia qal li l-Gvern ma jismax. Il-Gvern mhux li jisma'. F'konferenza tal-aħbarijiet, Adrian Delia nnifsu ikkonferma kif id-diskussjonijiet dwar dan l-investiment ilhom għaddejjin. Il-Gvern ilu il-firma Memorandum of Understanding 3 snin. Fil-fatt, il-Partit Nazzjonalista kien favur il-proġett u Delia qatt ma lissen kelma kontra tiegħu. Dan sakemm spiċċa taħt attakk intern lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet. Hemmhekk il-Partit Nazzjonalista qaleb il-pożizzjoni tiegħu biex eventwalment kien żvelat li Delia rid ipattija lil L-Gvern kontestant għall-Kap li martu għandha interess fil-Grupp Corinthia. Mistoqsi kif L-Gvern spiċċa tkeċċa minn gruppi tal-Partit Nazzjonalista fl-istess perjodu li l-Partit Nazzjonalista ħareġ jattakka l-ftehim Corinthia, Delia ma tal-ebda spjega. Fir-rigward tal-pożizzjoni ta' L-Gvern WhatsApp u mhux WhatsApp su gruppi u mhux gruppi, dawn mhumiex istituzzjonijiet jew strutturi tal-Partit. Intant, il-Ministeru għat-Turiżmu wkoll reaġixxa u qal li reazzjoni ta' Delia tikxef id-djufija tiegħu. Il-Ministeru fakkar fil-bidliet li kienu spjegati quddiem il-Kumitat tal-Ambjent u żied li hemm aspetti oħra li għadhom għaddejjin negozjati dwarhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.